Il-Gvern Ġermaniż approva abbozza liġi li legalizza x-xiri u l-pussess f'ammonti żgħar ta' kannabis għall-użu rikreattiv wara ġie ispirat mill-liġi Maltija. Dan minħabba l-fatt li l-liġi Maltija tisieġi li assoċjazzjonijiet li fihom tista' tkun membru u b'mod legali tikseb is-sustanza tal-kannabis ma jistgħux jagħmlu qlieħ mit-tali attività li wkoll ma tistax tiġi rriklamata. Kif infassal fil-Ġermanja, il-liġi se tkun qiegħda ssegwi l-passi ta' Malta li saret l-ewwel stat membru Ewropew li legalizza l-kultivazzjoni u l-konsum tal-kannabis għall-użu rikreattiv lura fl-2021. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza, Rebecca Buttigieg, spjegat ma' One News li b'din l-approvazzjoni il-Ġermanja mexiet fuq il-mudell Malti li għandu lan li jtemm il-kriminalizzazzjoni ta' persuni li nqabdu jpejpu l-kannabis għal skop rikreattiv u li jitnaqqas it-traffikar tagħha. Naraw li l-Ġermanja wieħed mill-akbar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea mexa propju fuq il-passi illi għandna ġewwa liġi Maltija. Meta ngħid mexa fuq il-passi propju uża l-istess prinċipji u applikhom għal-liġi tiegħu. Fejn hemmhekk qed naraw illi bħala gvern konna pionieri f'dan il-qasam fejn imxejna minn politika illi tikkriminalizza lil persuni li jużaw il-kannabis għal politika li hija ferm aktar umana. Però minkejja dawn l-affarijiet xorta waħda mhux qed nittolleraw l-abbuż ta' din is-sustanza. L-abbozza liġi li għad jgħaddi mill-Parlament Ġermaniż jippermetti l adulti jkollhom sa 25 gramma ta' kannabis fil-possess tagħhom, waqt li fir-residenza jistgħu jkarbru sa 3 pjanti għall-użu personali. Se jkun permess ukoll li jinħolqu klabs tal-kannabis mingħajr skop ta' qlieħ. Dawn l-hekk imsejħa klabs se jkunu limitati għal massimu ta' 500 membru. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg spjegat li l-mudell Malti ma jittollerax riklamar u promozzjoni tal-kannabis fil-waqt li jagħti aktar taħriġ lil persuni ewlenin fl-assoċjazzjoni dwar it-tnaqqis tal-ħsara. Sa dan it-tant, is-Segretarju Parlamentari għaltinna li s'issa l-Awtorità Maltija għall-użu responsabbli tal-kannabis irċiviet 20 applikazzjoni biex jingħataw il-liċenzja u 2 assoċjazzjonijiet ingħataw il-liċenzja fil-prinċipju. Meta naraw li dawn l-assoċjazzjonijiet ikunu qed jissodisfaw kull kriterja li hemm fil-qafas regolatorju u mbagħad u l-awtorità tissodisfaw ukoll l-infurzar min-naħa tagħha hemm bekk l-awtorità tkun tista' tilliċenzja dawn l-operaturi.